Kalla ħabb il-bniedem li bat l-uniġenitu tiegħu fid-dinja għas-saħħa tiegħu biex isalvah mit-telfin ta' dejjem. Amen. It-twelid tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Kristu tal-bija fuq mastura. Infisqi ma' ġembu Santu Sepp il-Madonna. Nħarsu lejn it-tarbija. Dawk li reġ kejn intaħħa ġurnata li kunu mtaqbim l-insieme. Dawk li reġ kejn intaħħa ġurnata li kunu mtaqbim l-insieme. Dik ir-razza jra tiegħu ġurnata tkun inkurunata bis-sew. U dana mħabba fina bnedmin. Nisimgħu il-dalli mgħallem wieħed tagħna bnedmin, mgħallem divin. Jallimna bil-kelma u bl-eżempju kif għandna ngħixu bl-ispirtu tiegħu. Intom għandkom idea tal-ħajja ta' Kristu xi ftit jew wisq. Hawn l-essenza tal-priska tad-diskors tiegħi ħuti. L-ewwel għadilkom sempliċement Kristu fid-dmir tiegħu lejn Alla ġib ruħu bi spirtu ta' vittma. Tantu veru illi biex jabdi l-missir tiegħu waqa' vittma fuq is-salib. Kristu fl-imġiba tiegħu lejn il-proxmu ġib ruħu bil-karità, bl-imħabba. Imħabba disinteressata, imħabba universali. U mħabba sinċera